Mistennija jinħolqu 120 impjieg ġdid grazzi għall-investiment mid-Dragonara Casino. Dan l-investiment tħabbar f'ċerimonja felq il-50 anniversarju tal-Casino. L-investiment jinkludi restawr fuq diversi partijiet fosthom fuq il-palazz u fuq il-fortifikazzjoni mad-Dawra. Ser jinbnew mill-ġdid siti arkitettoniċi li maż-żmien intilfu. Fost oħrajn il-proġett jinkludi fih ukoll bini mill-ġdid ta' Dragonara Point. Dan ser iwassal biex ikun hemm post fejn tintlab il-logħba tal-poker fuq livell internazzjonali. Il-proġett mistenni jinkludi fih parkeġġ taħt l-art għal 250 karozza. Il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona qal li Dragonara Casino huwa turija ċara ta' kemm l-investituri jinsabu konfidenti f'pajjiżna. Il-Ministru Chris Cardona rrefera wkoll għar-riżultat pożittiv li kiseb pajjiżna mill-Aġenzija ta' Kreditu Standard & Poor's li l-ekonomija ta' pajjiżna hija waħda stabbli u li mistennija tkompli tikber.